Gvern ġdid Laburista huwa kommess li ssir il-Mina bejn Malta u Għawdex. Dan intqal mill-Prim Ministru Joseph Muscat meta ġie ppreżentat l-istudju dwar l-impatt soċjali tal-mina bejn iż-żewġ ġżejjer. Fl-isfond tal-belveder fil-Qala, l-Prim Ministru qal li l-ħidma fuq il-proġett ta' mina ilha għaddejja hekk kif dawn l-4 snin kienu kummissjonati l-istudji meħtieġa li diġà attira l-interess ta' gvernijiet barranin. Diġà ġejna avviċinati u għedna li ħajkun hemm tender internazzjonali u għalhekk ma għamilniex diskussjonijiet imma tajjeb for the sake of transparency li ngħid li diġà ġejna avviċinati minn numru ta' gvernijiet li jixtiequ jresqu kumpaniji tagħhom biex jagħmlu dawn ix-xogħlijiet. Ġejna avviċinati mill-Gvern Taljan, ġejna avviċinati mill-Gvern Spanjol, ġejna avviċinati mill-Gvern Tork, ġejna avviċinati mill-Gvern Ċiniż illi kollha qegħdin jaraw illi għandhom kumpaniji speċjalizzati illi lesti li jidħlu għal dan ix-xogħol u kapaċi jagħmlu dan ix-xogħol fil-ħin miftiem. U minn fost l-offerti, il-Gvern se jara li ssir l-aħjar għażla. L-istudju dwar l-impatt soċjali li sar mill-Professur Marvin Formosa juri li 82% tal-Għawdxin huma favur. Mill-istudju joħroġ li l-mina tajn biex jiżdiedu l-kwalità tal-impjiegi, issaħħaħ il-kapital ekonomiku u soċjali li tiżdied il-popolazzjoni, tħajjar familji Għawdxin jibqgħu Għawdex fost il-ġimgħa kif ukoll tħajjar lil Maltin li għandhom xi tip ta' proprjetà iqattaw iżjed jiem fil-Gżira Għawdxija. Se tkun ta' mezz biex l-Għawdxin li jivvjaġġaw iqattaw iżjed ħin mal-familja tagħhom. Il-kandidat tal-Partit Laburista Franco Merċieqa qal li l-mina se twassal biex ħajjet l-Għawdxin ma tibqax skedata. Aħna nafu li Għawdex huwa ġeografikament, ekonomikament, politikament, kulturalment huwa maqut ma' Malta, però għandna dik dejjem għandna dik l-imma, għandna dik il-problema ta' traġitt bejn Malta u Għawdex illi għalina moħħna jaħdem fuq skeda ta' vapur, u wasal iż-żmien li l-Għawdxin ma jaħdmux fuq skeda ta' vapur ma ikollhom kontroll tal-vjaġġar tagħhom u hekk. Bekk inkun nistgħu ntejbu l-kwalità ta' ħajja tagħna, mhux biss ntejbu l-opportunitajiet f'Għawdex, mhux biss ntejbu x-xogħlijiet, ntejbu l-ambjent tagħna, eċetera, imma wkoll ntejbu l-kwalità ta' ħajja tagħna. Il-Prim Ministru qal li mal-ħruġ tat-tender se jqumu d-diskussjonijiet fosthom dwar minn fejn se tfetx il-mina u għalhekk se jsiru konsultazzjonijiet kemm Malta u kif ukoll Għawdex. Dan filwaqt li esperti Norveġiżi se jkunu l-konsulenti ewlenin tal-Gvern tul il-proġett. Il-Prim Ministru esprima d-determinazzjoni li kif 4 snin ta' Gvern Laburista twettqu proġetti kbar hekk ukoll se jwettaq dan il-proġett.